Esplużjoni ta' karozza bomba fi triq Kanonku Bonnici il-Ħamrun. Il-każ seħħ għal-ħabta ta' 9:30 ta' dalgħodu biex xufier tal-vettura kien ħareġ mill-karozza u mexxa ftit metri meta il-vettura splodiet. Il-vettura li splodiet hija karozza van tat-tip Fiat Fiorino tal-lewn aħmar. Dan l-istazzjon huwa informati li l-każ seħħ ġimgħa wara li x-xufier ħareġ bil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Ir-raġel li għandu 31 sena minn Santa Venera huwa magħruf sew mal-pulizija fuq serq. L-esplużjoni seħħet ftit metri l-bogħod mill-iskola Our Lady Immaculate School. Bl-esplużjoni partijiet mill-vettura anka kbar taru għal diversi metri, xi biċċiet anka spiċċew f'residenza. Ħġieġ ta' twieqi u galleriji ta' residenzi fil-madwar inkiser. Għalkemm ħadd ma weġġa 3 persuni kellhom jittieħdu l-isptar minħabba xokk. Fuq il-post marru l-pulizija fosthom l-assistent kummissarju Pier Kalleja u l-ispettur Robert Vella. Marru wkoll membri tal-Protezzjoni Ċivili, tal-Explosive Ordnance Disposal tal-Forzi Armati u b'dawn tal-aħħar mhux biss iċċekkjaw il-karozza li splodiet iżda wkoll karozzi oħra li kienu ipparkjati fil-madwar. Jinstab ġeru ieħor maqtul u msallab rasu l-isfel fil-Mosta. Xahar ilu eżatt kien instab ġeru ieħor imsallab ma' bib ta' residenza privata wkoll fil-Mosta. Il-ġeru mejjed instab l-4 filgħodu max-xatba tal-Oratorju Qalb ta' Ġesu fil-Mosta. Dak tal-lum instab fl-istess ħin li kien instab il-ġeru li ieħor jiġifieri għal ħabta ta' 7:30 ta' filgħodu. Il-pulizija levaw ukoll filmati miġbuda mill-kameras ta' sigurtà ta' klinika privata ta' tabib li hemm faċċata tal-oratorju u li jistgħu b'xi mod jgħinu lill-pulizija fl-investigazzjonijiet. Ma' 60,000 euro f'oġġetti ta' diepu fid-danster u matul il-lejl li għadda minn ħanut Mediterranean Diamonds li jinsab fit-triq il-kbira San Giuseppe il-Ħamrun. Is-serqa saret matul il-lejl bil-ħallelin jitlu fil-ħanut min-naħa ta' wara. Il-pulizija ġew informati bis-serqa kmieni dalgħodu. Inqas minn 12 sija wara li ħareġ mill-ħabs żagħżugħ ta' 23 sena mis-Siġġiewi jinsab fil-periklu tal-mewt allegatament kawża ta' overdose ta' droga. One News huwa informat li żagħżugħ iddaħħal l-isptar għal ħabta tas-sija ta' dalgħodu. Il-każ seħħ fl-appartament tal-ġenituri tiegħu fis-Siġġiewi. Mhux esklus li l-budget ippreżentat it-tnejn li għadda kien l-aħħar wieħed qabel l-elezzjoni ġenerali illi jmiss. Iddikjara dan il-Prim Ministru Lawrence Gonzi f'programm televiżiv fuq l-Istazzjon Nazzjonali. Waqt il-programm Gonzi wissa lil ħaddiema ta' l-Ermata li jekk mhux se jaċċettaw l-iskemi ta' irtirar kmieni, il-linja nazzjonali se tagħlaq il-bibien u tkeċċi lil kulħadd il-barra. Il-Kummissjoni Elettorali revediet il-konfini ta' numru ta' distretti elettorali illi skonti bilan illi jkun rispettat il-livell tal-popolazzjoni skont il-Kostituzzjoni u l-liġi elettorali. Da minħabba li hemm distretti li għandhom voti inqas mill-minimu stipulat, oħrajn inqas mill-massimu u distrett illi saħansitra jaqbes il-massimu tal-voti. Ibidliet saru fl-ewwel distrett, fit-tielet distrett, fir-raba' distrett, fis-7', fit-8 distrett, fil-11 id-distrett u fit-12 id-distrett elettorali. Il-temp għal komplement tal-jum mistenni jkun imsaħħab bix-xita illi tista' tkun birrat kultant. Il-viżibilità moderata għal tajba, ir-riħ ħafif għal moderat mixlok li jsir moderat għal ftit qawwi kultant. Il-baħar ħafif għal moderat li jsir moderat imbagħad baxx mixlok. L-ogħla temperatura 17 grad Celsius, l-inqas 13 grad Celsius, indiċi tar-raġġi UV 3.